Eżis ħbieb, merħba għal darb'oħra fir-Rescue Center tagħna. U llum ħdejja ma' ħadd ħlief Donna Asti li hija manekkin tal-ġablo u ħankunu qegħdin niddiskutu magħkom x'għamilna biex ħloqna dan il-manekkin kif qegħdin tarawh ħdejja. Din hija Donna Asti. Dan kien manekkin tal-ġablo għandu s-siq tiegħu li kienet tal-injam, imma aħna preferejna li nisbawha sewda biex l-attenzjoni tkun kompletament fuq dan il-bost li għandi hawnhekk ħdejja. Kien bost li jintuża biex isiru il-ħwejjeġ, kienu jisiru l-forom biex imbagħad ovvjament isiru jinħietu l-ħwejjeġ kif tafu intom biżżejjed. X'għamilna fil-proċess mela? L-ewwel proċess kien vera sempliċi. Għamilna bażi tal-karta pesta. U użajna biex għamilna l-karta pesta, użajna l-kolla u użajna wkoll tissue paper. B'dak l-effett aħna ridna noħolqu l-ewwel ħaġa ridna li jkun hemm ċertu patina, jiġifieri iż-żeba ma tkunx misbuqa ċatta imma jinħoloq ċertu effett minn taħt. Barra minn hekk kellna bżonn ukoll il-karta pesta x'peress li kienet għada tal-ġablo imma f'dal każ konna ħanużaw ħafna kollha biex nagħmlu inwaħħlu l-forom u kif ukoll nagħmlu il-dekupaġġ fuq wara ridna bil-fors li jkollna bażi b'saħħitha. Mbagħad wara li lestejna dan il-proċess, ġifieri ksejna kollox bil-karta pesta, ħloqna dal-pavru li hawn fuq. Dal-pavru li hawn fuq huwa wkoll tal-karta pesta, kull ma minna qbadna karti A4 li huma karti kienu diġà użati biex kemm issa jkun ma naħlux mill-karti ġodda, twejnihom f'erba' u tajnihom il-kollha, ħallejnihom jinxfu u mbagħad ħloqna dan id-disin bl-istrippi, bl-istrixxi ħalli jinħoloq dak il-pavru. Ovvjament mbagħad ħallejniha tinxef u minn dak il-ħin lem għadda naqra ħin mhux ħażin. Il-fażi l-oħra ta' wara kienet li nibdew nippreparaw il-dekupaġġ fuq wara. Mela, l-ewwel ma minna għażilna l-istampa li ridna nużaw u waħħannija fejn kellna bżonn. Ġifieri ridna nagħmlu dak l-effett li inti qed tara stampa sħiħa ma fl-istess ħin din l-istampa tintilef fejn hawn il-qatt. U minn hemmhekk imbagħad stajna naraw ukoll fejn ħanoħolqu raised stenciling. Ġifieri dan huwa stenciling li jiġi mqabbes u ridna ovvjament peress li aħna żinna decoupage paper bil-wart roża, ridna nażlu stenciling li għandha l-wart. Fil-fatt fil-close-up qegħdin taraw li il-raised stenciling huwa tal-wart. U dan għamilnieh ġifieri użajna l-paste għamilnieh u ħallejnieh jinxef u mbagħad xkattlajna biex neħħina trufijiet li ovvjament ma kinux ħajjinuna fil-proċess biex inwaħħlu il-forum. U dak kien il-proċess li ħaf ftit fit-tul għax ridna li dan id-disin mhux biss ikun jidher imma fl-istess ħin ikun xi ftit jew wisq mitluf. Wara li għamilna lestejna il-raised stenciling u xkattlajnieh tajna passata kollha fuq bil-cream biex aħna nkunu nafu eżatt fejn qiegħed id-disin, ovvjament bqajna din fuq kollox barra fejn kellna id-dekupaġġ fuq wara lest imwaħħal. Meta nixef mbagħad bdejna inwaħħlu dawn il-forom tistgħu issibuhom fi ħwienet ewlenin ovvjament u dawn jitgħawġu bis-sħana, ġifieri jekk nużaw hair dryer jew heat gun dawn jitgħawġu u fil-fatt kif qed intraw mawġin skont il-bust, allura b'dan il-mod għena ħafna
biex aħna l-forum nużawhom kif irridu. Aħna mxejna fejn kellna l-istampa tad-dekupaġġ u mbagħad użajn iktar forum biex komplejna ħloqna dal-pavru ta' fuq u anka bqajna dejjin hawnhekk u ħallna din il-forma wkoll dik saħħajnija wkoll biex tiġina eżatt mal-forma tal-bust u użajna wkoll ftit flon. B'dan mod aħna stajna naqsmu il-parti fejn għandna id-dekupaġġ mal-parti fejn għandna ir-raised stenciling. Il-fażi l-oħra li kienet imiss ħanressaq ftit kienet li tajna kollox bl-iswed, ġifieri fejn kellna l-cream u fejn kellna daw il-forum, żbajna kollox bl-iswed bqajna dejna anke bil-pavru ta' fuq, bil-forum ta' hawnhekk u anke flon, eċċetera. Ġifieri ridna kemm jista' jkun mbagħad l-iswed ikun il-bażi tal-kulur. Issa, il-fatt li aħna kellna din il-warda diġà qiegħda hawnhekk u li hija kuluri kemm xejn partikolari, ridna nsibu kuluri li huma simili tagħha. Allura użajna il-blush pink li huwa roża li huwa popolari bħalissa, użajna anke ftit ilma sprejjajna ftit ilma biex ħloqna dan l-effett, użajna wkoll ftit aħmar biex jiġi jiġbaħ ħafna lill-petali ta' din il-warda li għandna fuq il-ġenb. U mbagħad minn hemmhekk erġajna użajna l-iswed biex sfumajna minn isfel għal fuq, ġifieri għandek il-kuluri jimxu minn isfel u dejjem jibqgħu tilajn il-fuq. Meta nixef kollox u lestejna li kellna nagħmlu, hemmhekk imbagħad dorna għal kulur debini. Użajna l-kulur debini naqra mhux ħażin, l-ewwel użajna fuq il-forum kollha li użajna mad-dawra mal-forum li jitgħawġu, użajna wkoll ftit fejn għandna raised stenciling fil-parti ta' isfel, ma rridniex nibqgħu tilajn iktar il fuq bid-deb peress li diġà għandna ammont mhux ħażin ta' deb li meta tħares liha jibqa' miexi dejjem tila l fuq. Użajna wkoll il-kulur debini fejn għamilna il-pavru ta' fuq quddiem li huwa dan, u biex nuru li hemm il-pavru maqsum f'partijiet differenti użajna anke d-deb biex naqtaw minn strixxa għall-oħra, allura meta tkun qed tara dak ix-xogħol iktar dettaljat tkun taf il-kulur jagħmel id-distinzjoni fejn jidħlu oġġetti li huma tridimensjonali. F'dal każ, peress l-oġġett huwa tridimensjonali meta taraħ minn faċċata ma tagħtix każ, għamilna daw l-istrixxi biex ħloqna dik id-differenza. Aw fuq kellna ftit ukoll raised stenciling li għamilna ċappasnieh ftit bir-roża u mbagħad tajnih il-kulur debini u hekk ġie disin li jibqa' tira minn hawn il fuq imma jispiċċa xejn għal xejn fuq l-iswed. Imbagħad fl-aħħar li għamilna użajna il-wax, ix-xema kannella, tajna kemm flaħna f'postijiet biex kemm jista' jkun joħroġ id-disinn tridimensjonali li għamilna bl-istensil, dak il-mod jidher li il-bust minnu fih huwa imnaqqax bil-fjuri. U dik kienet l-idea li aħna ridna naqdu l-esperjenza tagħna fejn tidħol il-moda, fejn jidħol id-disinn tal-ħwejjeġ, fejn jidħol ukoll, fejn jidħlu wkoll elementi oħrajn, fejn il-karta pesta, u għadna wkoll stil u kategorija għalija biex ngħidu hekk fejn jidħol id-dekor għad-dar tagħkom, għad-djar tagħna wkoll. U b'dan mod kif qegħdin taraw dan il-bust huwa lest, nista' ngħid li huwa bust li huwa l-qalbi ħafna, fil-fatt ħaġa li ma semmejtilkomx hija li fuq wara użajna anke ftit deb imma ħallejnieh kemm jista' jkun ftit trasparenti biex meta jolqtu d-dawl ikun hemm dak l-effett sabiħ tila mal-kumplament ta' dan il-manekkin. Nispera li joġobkom dan
il-programm tal-lum din is-sessjoni żgħira fejn qegħdin insejħula Rescue Center, dan il-bust salvajnieh flok intrema. Kien bust sempliċi, bust tal-ġablo u aħna ridekorajnieh kif nafu aħna. Grazzi tal-li kontu magħna, nispera li ma tiddejqux taraw dawn l-episodji u nkunu osra apposta biex intom kemm jista' jkun tkunu tistgħu tgawdu u titgħallmu anke tibdew toħolqu l-affarijiet intom stess. Mela, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Id-darba li jmiss saħħiet